Dan huwa budget kozmetiku ta' gvern bla viżjoni. Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għal budget għall-2017. Budget li żied il-pensjonijiet u dħul ta' minnu fuq paga minima fost oħrajn. Saħansitra qal li l-gvern qed iqassam il-frak minkejja lat kbir ta' inċentivi mmirati sabiex jgħinu lil dawk l-inqas li qed igawdu fis-soċjetà. Imma mbagħad iqassam il-frak. Simon Busuttil qal li l-gvern kellu jraħħas il-kontijiet tad-dawl. Dan meta taħt gvern nazzjonalista, il-familji u n-negozji kienu jħallsu fost l-ola kontijiet u ma raħħashomx. L-aktar miżura mistennija għajna minn ajra. Bla dubju ta' xejn l-aktar miżura li kien hemm tant hype, tant aspettattiva fuqha, u ċoe li jitraħsu il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, baqgħet ma waslitx. U l-budget li tant intlaqa tajjeb mill-imsieħba soċjali kompla jkun ikkritikat mill-kap tal-Oppożizzjoni. Huwa mimli cut and paste. Skont il-kap tal-Oppożizzjoni, il-gvern laħa upgrade minn Standard & Poor's m'għandux viżjoni. Illi f'dan il-budget il-gvern wera li għandu strateġija għal kemuna, imma strateġija għal Malta Għawdex ma wera assolutament xejn.